Malta avvanzat żewġ postijiet fl-indiċi tal-korruzzjoni kif imkejjel minn Transparency International. Fl-istħarriġ li kien ippubblikat nhar l-erba', Malta klassifikat fi 43 post. Dan meta fis-sena ta' qabel kienet ikklassifikat fil-45 post. Biex Malta klassifikat f'din il-pożizzjoni minn 175 pajjiż kisbet 55 punt minn 100. Fost il-pajjiżi li klassifikaw wara Malta hemm numru ta' pajjiżi Ewropej bħall-Italja, il-Greċja, ir-Rumanija u l-Bulgarija. Il-pajjiżi Skandinavi żammew posthom fuq quddiem bid-Danimarka terġa' tikklassifika fl-ewwel post. Min-naħa l-oħra s-Somalja, l-Korea ta' fuq u s-Sudan huma meqjusa bħala l-iktar korrotti. L-Ukrajna baqgħet l-iktar pajjiż meqjus bħala korrott fl-Ewropa. Transparency International hija organizzazzjoni internazzjonali li taħdem bilan li tqajjem kuxjenza u tiġbed l-attenzjoni ta' gvernijiet bilan li l-ħajja taċ-ċittadini fil-pajjiżi tagħhom ikunu ħielsa mill-korruzzjoni. L-aħħar sena rat l-amministrazzjoni ta' pajjiżna timplementa numru ta' miżuri bilan li tiġġieled il-korruzzjoni. Fost oħrajn dan sar b'numru ta' liġijiet ġodda li kienu ilhom mistennija bħal Whistleblower Act u tneħħija tal-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi. Bħalissa għandi jkollu proċess biex pajjiżna jdaħħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti.